Xotta xotta kienet ir-risposta ta' Ġesu ta' dak li ġi għandu qallu mulej għejt lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. U Ġesu jwieġeb mod dirett: min qedni imħallef fuqkom, min qedni biex inqassam il-ġid u l-wirt tagħkom. Bħal donnu Ġesu kien jaf kemm il-wirt iġellet u joħloq problemi xi kultant minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Imma Ġesu jinqeda din id-domanda biex jagħti talima permezz ta' parabola fuq ir-reba. Insellmilkom u nistedinkom għal 245 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Naħseb hija anke l-esperjenza ta' ħafna mill-familji tagħna illi jinqasmu, jiġġieldu, nerġa' ngħid xi kultant minn ġenerazzjoni għall-oħra minħabba l-qsim tal-wirt. Kemm inġustizzji, kemm reba, kemm ġlied, kemm firdiet illi jgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra fl-eżiż familji tagħna. Ġesu jagħti talima fuq ir-reba bil-parabola tal-bniedem illi jibni l-imħażen ġodda ila li il-ħsad kien kbir, imma ħimbla waqt il-mulej jitolbu ruħu. Kellu jgħaddi mill-passaġġ tal-mewt. U Ġesu jagħmel domanda: u l-ġid tiegħu ta' min ser ikun? Parabola ċkejkna li ġanna nirriflettu ħafna fuq il-ġid tal-art, tant neċessarju biex ngħixu u ngħixu l-familji tagħna, imma xi kultant li jsir idolu fil-ħajja tagħna. Li jkollna u li jkollna aktar, li jkollna ħafna u li jkollna ħafna u ħafna aktar. Ir-reba li ħafna drabi tista' tippossedi il-qlub tagħna u fil-veru sens tal-kelma ittellifna il-prioritajiet l-aktar importanti tal-ħajja, li ngħixu tajjeb, li ngħixu fl-imħabba u kemm jista' jkun ngħixu ferħanin u ħenjien. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus, jgħid Ġesu, u hekku. Ġesu kien jaf li hemm dejjem riskju illi l-ġid tal-art isir Alla tagħna u jnessina lill-Alla veru, jnessina il-ħtiġijiet kollha ta' ħutna il-bnedmin. Mulej għenna ingawdu mill-ġid tal-art li naħdmu għalih bis-saħħa li tatina. Għenna nikkuntentaw irwieħna b'dak li jint tipprovdilna tal-li qatt nitilfu il-veru skopijiet tal-ħajja tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.